Eluf ta' persuni qed jiżilfu ħajjithom ta' kuljum f'pajjiżi foqra madwar id-dinja, hekk kif jum wara l-ieħor mhux qed ikollhom biżżejjed flus biex jipprovdu l-ikel lill-familji tagħhom. U bla dubju ta' xejn il-pandemija menet xejn is-sitwazzjoni hekk kif ħafna persuni spiċċaw tilfu l-impjieg tagħhom fl-aħħar xhur biex flok qed imutu bil-virus qed imutu bil-ġuħ. Il-maratona ħloqt bis-sima li bdiet il-ġimgħa u se tibqa' għaddejja sal-ħadd għandha proprju lan li jinġabru fondi biex jintbagħtu lil familji li jinsabu fil-Peru, il-Pakistan u l-Filippini sabiex dawn jingħataw għejxien aħjar u jkollhom id-dinjità li kull persuna jixxarla. Wieħed jista' jgħin billi jagħti d-donazzjoni tiegħu waqt il-maratona li qed tixxandar fuq l-istazzjonijiet ewlenin fosthom Net Television f'ħinijiet bejn il-5 ta' filgħaxija u nofs il-lejl. Id-donazzjonijiet jistgħu jsiru wkoll fuq is-sit oħlodbissima.com/donate.